Hawn ġew jien Alla. Isir dak li ngħid jien. Dikjarazzjoni li skont il-Gazzetta illum issir b'mod regolari mid-direttur tal-ħabs Alex Dalli kemm mal-priġunieri kif ukoll mal-gwardjani. L-istess Gazzetta komplet tiżvela kif qed jimxi Alex Dalli fil-kurituri tal-ħabs fejn allegatament ikun armat b'arma tan-nar. Dan fil-waqt li joħroġ fil-bitħa tal-istess ħabs u joqgħod jispara fuq il-ħamiem. Allegazzjonijiet li diġà kienu rrapportati lil dan l-istazzjon ukoll fil-ġimgħat li għaddew. Jidher li l-problemi b'Alex Dalli mhux qed jinħassu biss fost il-priġunieri iżda qed jinħassu anke mill-gwardjani għaliex skont huma dejjem skont dak rappurtat mill-Gazzetta illum Alex Dalli jħobb jimxi bil-preferenzi. Din jgħidu s-sorsi tal-Gazzetta hija attitudni tal-Kurunell Dalli u tal-klikka żgħira tiegħu. Lillum fl-artiklu tagħha komplet titfadawl fuq il-famuż siġġu tal-kastik, il-ħitan misbuħajn suwed u l-kastigi li qed jingħataw lill-priġunieri. U minkejja li l-istess Gazzetta batet diversi mistoqsijiet lid-direttur Alex Dalli sabiex tingħata risposta u stampa aktar ċara dwar dak li qed jiġri f'Kordin, ma waslet ebda tweġiba.